Blemendi fil-kostituzzjoni li għaddew b'mod unanimu fil-Parlament intwerit maturità politika e kif poteri li sallum kienu f'idejn il-Prim-Ministru jew il-Gvern issa għaddew għand firxa ta' istituzzjonijiet diversi fosthom il-Parlament. L-avukatu analista politiku Dunstan Camilleri għamel din l-analiżi meta mistoqsi dwar is-sitt liġijiet li emendaw il-kostituzzjoni li għaddew il-Parlament l-erba' filgħaxija. Il-persuni li okkupaw dawn l-irwoli ċentrali u ewlenin fil-pajjiż tagħna ikollhom il-qbil mhux biss tal-leġislattiv b'mod ġenerali imma effettivament tan-nies il-poplu normali li jkun eleġġa lil dawk il-membri parlamentari li qegħdin jirrappreżentawh fil-Parlament. Dr. Camilleri semma wkoll billi l-Gvern kif ukoll l-Oppożizzjoni qablu fuq dawn il-bidliet intwerit il-maturità politika fuq affarijiet li sa ftit ilu kienu jwaslu għal diverġenzi kbar bejn iż-żewġ naħat. Nistgħu noqogħdu bil-qiegħda u niddiskutu fuq ċertu affarijiet li m'hemmx għalfejn tinħoloq kontroversja fuqhom. Għaliex? Għax dawn il-key roles għandhom ħajjinfluwenzaw u jmexxu lil pajjiż tagħna. Allura darba inti titmexxi l-pajjiż tiegħek titara li tmexxih bl-aktar mod u possibbli tajjeb. Inti titħobbu l-pajjiżek u la tħobbu trid tara tiddiskuti u jkollok l-aħjar mekkaniżmi legali u morali biex timxi. Ir-riformi tresqu l-qudiem mill-Ministru għall-Ġustizzja Edward Summit Lewis bħala parti mill-pakkett ta' riformi li pajjiżna qed jagħmel favur it-tisħiħ tas-salna ta' dritt, ir-riformi fil-ġudikatura u anke l-governanza tajba. Dawn ir-rakkomandazzjonijiet intlaqgħu mill-Kummissjoni Venezja u anke mill-Kummissjoni Ewropea permezz tal-President Ursula von der Leyen. Intant is-sit awtorevoli politiko rrapporta dan l-iżvilupp pożittiv li seħħ fl-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Politiko rrapporta dwar il-ħatra tal-President tar-Repubblika biż-żewġ terzi u li l-Gvern mhux se jibqa' jaħtar u maġistrati u imħalfin.